Dan li qed taraw huwa Xawka Tali, is-sena hija l-2012 u dak li hemm ħdejh huwa George Abela missier Robert Abela li dik iż-żmien kien President. Isfel fuq il-lemin jidher Assad, it-tifel ta' Xawka Tali. Din l-istorja kienet ħarġet fl-2018 fil-Malta Today u llum 6 snin wara din il-kobba mħabbla qed tagħmel aktar sens. Fil-qorti Assad Xawka Tali wieġeb kompletament mhux ħati għall-akkużi miġubin kontrih brabta ma' serqa tal-isptarijiet u d-dil tal-Vitals. It-tifel ta' Xawka Tali ġie mixli personalment li kien involut f'organizzazzjoni kriminali ta' aktar minn 10 persuni fejn fost l-oħrajn xaħħam lil Joseph Muscat, Konrad Mizzi u Keith Schembri, kif ukoll illi ta' rigali lil Christopher Spiteri. U personalment kif ukoll fisem il-kumpaniji tiegħu Eurasia Limited u Incorp kienu akkużati wkoll b'ħasil ta' flus illi seħ bejn 2013 u l-2023 li jaċċetta qlieħ li ma kienx dovut lilu u li bisem falz għamel gwadann tal-fuq minn 5,000 euro minn fuq dar il-gvern u b'evażjoni ta' taxxa fost oħrajn. Il-prosekuzzjoni talbet lil qorti biex tinħareġ ordni ta' friżar tal-assi li laħqu 22 miljun euro fuq Assad Xawka Tali, ordni ta' friżar ta' miljun euro fuq il-kumpanija Eurasia kif ukoll 100,000 euro fuq il-kumpanija Incorp. Il-prosekuzzjoni talbet ukoll li ikun hemm smigħ separat għall-kumpanija ST Health Company. L-avukati difensuri Xawkar Ali u Jessica Formosa argumentaw li l-ammonti friżati ma kinux ġustifikati. Madankollu l-qorti konfermat l-ordni ta' friżar. Assad Xawka Tali wieġeb preċiżament kif wieġeb Joseph Muscat assolutament mhux ħati għall-akkużi miġubin kontrih u kontra l-kumpaniji li huwa id-direttur tagħhom. Il-prosekuzzjoni talbet ukoll biex jekk l-akkużat isiefer jafża lil qorti. Il-prosekuzzjoni tmexxiet mill-avukati Shelby Aquilina, Rebecca Spiteri u Francesco Refalo dwar dan l-iskandlu tal-Vitals u s-serqa ta' 400 miljun euro minn fuq it-taxxi tal-poplu hemm lista sħiħa ta' persuni oħra li jinsabu akkużati. Fosthom Joseph Muscat, Konrad Mizzi, Keith Schembri, Edward Cicluna, Chris Fern, Brian Tonna, Karl Cini u oħrajn.